Ġew l-unuri tal-Biovi Players ta' xar ta' Ottubru. Għall-ewel darba kamilo misiru it-tlet trebbiħa ġejn kolla mill-istess klab gżira atleta. Flirġi l-ewel divizjoni em Amerikan illi rebaħdan dan u għakwa Thompson li irregoli regoli ma permettulux li lab fl ewel divizjoni u ġi utilizzat mill-atleta fit-tini saf tal Thompson tella 131 punt min erba partiti u medja ta' 32 punt kull-loba. Fis-sezzjoni tan-nisa ġiet mirbuħa minn Kristina Grima li għalija hija raba darba li rebħed dan l-unur u l-ewwel darba ma' atleta li magħhom inaqdet dan l-istaġun. Aqdet 79 punti minn arba lobiet medja ta' 19 il punt. U fil-kategorija rġiel tal-ewwel diviżjoni hemm Amerikan ieħor, Josea Whitehead, fl-ewwel staġun tiegħu mal-atleta. U għamil total ta' 103 punti minn erba' partiti, medja ta' 25 punt kull loba.